Robert, anke l-industrialisti u anke l-MHRA tejti li dan u għazmin diffiċli ħafna għat-turizmu f'pajjiżna. X'prospetti qed tara bħala persuna fil-qasam tat-turizmu? F'dis-sena suppost in-numru tan-nies għandhom jiżdiedu xi ftit. U qed jispera li jiżdiedu. Biss forsi nieħu din l-okkażjoni li għalmin mhux fl-industrija mhux in-numru biss li importanti li jiżdiedu, jiżdiedu jiddependu ħafna anke kemm il-jili jqattaw Malta u wkoll il-prezz li wieħed qed jiċċarġa speċjalment fil-lukandi biex huma jiġu. Daw it-tliet fatturi jagħmlu l-industrija jekk sejra sew jew sejra ħażin. Nitkellmu fuq il-prezz li jiċċarġaw. X'jiddetermina l-prezz li bih turist jiġi ċarġet għaw Malta mill-lukandi mill-industrialisti? Xie determina mħafna affarijiet, ġifiri your cost base hija l-iktar, u allura inti trid tipprova tagħmel liħ ukoll. Hemm ċertu l-lukandi li jagħmlu l-qliħ, sena anke sena li għaddiet, hemm ftit lukandi li m'għamlux l-qliħ. Il-prezz jiddetermina s-suq. Suq huwa kbir, suq l-Ewropej li aħna nġibu ħafna nies. Minnu huwa suq kbir, 600 miljoni jistgħu jsifru. Naħseb jisifru żied minn darba. U allura hemm suq li nistgħu nġibu. Imma jiddependi ħafna fuq il-prezz. Nikkompetu ma' ħafna postijiet bħal Spanja, Greċja, l-Italja, Franza stess li joħdulek ħafna nies, u allura irridu nikkompetu anke llum il-ġurnata għall-prezz. Għax anke n-nies ma jmorrux għall-holiday waħda, jistgħu jmorru għal ħafna żied holidays fis-sena. Allura shorter holiday imma forsi sifillek darbtejn tlieta. Nitkellmu dwar żdied u spejjeż addizzjonali għal dan is-settur. L-MHRA tkellmet fuq il-konti tad-dawlu lil mas spiss u sa ftit jemilu appellat il-Gvern biex jerġa' jaħsibha proprju fid-dawl tal-mozzjoni li kienet diskussa fl-aħħar sigħat fil-Parlament. Kemm ħajkun tampat dawn il-konti il-ġodda li kienu introdotta mill-ewwel tajnar fuq il-settur? Bħala kontijiet ovvjament hemm l-impatt tagħhom. Rridu niftakru li l-lukandi kellhom jikkapjaw ruhom u s'issa u issa dik spiċċat. Wieħed irid jara li veru li daw id-konti tad-dawlu l-ilma huma żieda huma piż żejjed u għal ħafna lukandi huma piż kbir. M'għandhomx iċ-ċans dis-sena żgur li jżidu l-prezzijiet. Il-mozzjoni li tresqet mill-Oppożizzjoni li pruva twaqqaf dawn il-kontijiet il-bieraħ fil-Parlament m'għaddiċ ovvjament għax il-naħa tal-Gvern ivvutat kontra. Kont kontent bil-mod kif ivvutajt inti? Le, hija naħseb li ħadd ma jrid jivvota għal xi ħaġa li ħadtol il-prezzijiet. Jiena personali ma nieħux gost li nivvota għal xi ħaġa li ħadtol il-prezzijiet. Biss irridu naraw u hemm l-importanti, hija forsi qabja tiswet, imma hemm dal-konti fil-fatt għamilt dil-eżempju jiena. L-istejjer juruna li aħjar il-bniedem ma tieħx ħuta biex jiekol kuljum jiekolha u daqshekk u għadha ħajja jiġik jistaqsik għall-ħuta. Nippreferi jiena dak il-bniedem nagħlmu kif jistat biex il-ħuta jiġboraw kuljum. U forsi għadha pitgħada xi dawk li jieħdu l-ħut mill-baħar jistgħu jidħlu f'xi skema biex jesportaw dawk il-ħut u jħaddmu n-nies. Xorta l-istess ħut għaj. Imma ma nafx jekk qed niftiehem stow. Dal-pass kien hemm bżonnu. Il-prezz ta' żejt hemm ħajba. Però huwa prezz il-prezz ta' żejt għax anke l-MHRA dubidat minn dan kollu, qalet li hemm ineffiċjenzi wkoll fil-korporazzjoni. Kif tħares li dan kollu? Hemm ineffiċjenzi żgur fl-għena Malta u dawk iridu minnu responsabbli jrid jarhom. Kunna nitkellmu aktar kmini fuq il-turizmu, tkellimna wkoll ftit parentesi żgħira fuq il-marketing. Kuntent bil-mod kif qed isir il-marketing ta' pajjiżna? Naħseb li ħattallimna l-istorja li l-marketing nistgħu nagħmluh aħna. Jiena ma kontx happy fi żmien meta
konna qabadna xi kumpaniji ta' barra biex għamlulna l-marketing għax ħadd ma jbih lilek innifsek bħalma tagħmlu inti. Anke l-entużjażmu li tbih u hekk naħseb ħadd ma jagħmlu fil-fatt aħjar minnek. L-MTA llum qed ħtidfa' ħafna iżjed flus fil-marketing, il-gvern qed tiegħek ħafna iżjed flus fil-marketing. Ara l-flus li qed joħroġ il-gvern fuq il-line unit li hemm biex jiftħu ċertu linji minn ċertu postijiet ukoll. Spanja kienet waħda mis-suċċess per każu li kien hemm ma kienx suq hemmhekk. Anke f'dak li nduxa sema prioritajiet tal-MTA. Kellek ukoll krim ta' kritika għal ċertu events li tagħmel sponsoring tagħhom. Kif qed tħares lihom fis-sens temmen li ħajbidlu l-affarijiet btal-imot li jkun hemm ċertu prioritajiet dak li għandu x'jaqsama finanzjar ta' avvenimenti bħal dawn. Jiena l-kritika li kelli u nikkonferma l-kritika li kelli ma tistax ħaturi avveniment ta' żgħażagħ fi żmien li żgħażagħ ma jibbukjawx. Jiena nippreferi nuru l-MTV għax fuq l-MTV kienet. Mhux programm li jseħ f'Ottubru li iż-żgħażagħ jkunu iżjed fuq studio u bl-eżamijiet milli qabel ma jibbukjaw fil-fatt il-holidays li jistgħu jieħdu. Allura kont nippreferi kieku l-arranġamenti saru għax dawn l-arranġamenti ma sarux b'xejn, saru b'ħafna flus u jiena bħala klient kieku kont nitlob li jkunu jsiru fil-ħinijiet u fiż-żminijiet li jibbukjaw iż-żgħażagħ. Aktar kemm nitkellimna fuq il-linji tal-ajru, x'importanza tara u tagħti l-Air Malta? Bla l-Air Malta ma nistgħux ngħixu għandna Malta. L-Air Malta kienet għadha u ħadd tibqa ħafna importanti. L-Air Malta għandha responsabilità wkoll. Għandha responsabilità kbira lejn Malta bħalma l-gvern għandu responsabilità lejn l-Air Malta. Dan huwa żwieġ. Użwieċ li bil-forzi li tirnexxi. Ma tara qatt il-possibilità li tiġi privatizzata? Qatt. U nawgura li qatt ma ssir jiġifieri minn l-ebda gvern. Għaliex nerġa' ngħid li bħal dak, bħal industrija bħal l-Air Malta jridu nieħdu ħsieb aħna. Għandu jkommetti ruħu l-gvern, l-oppożizzjoni jkommetti ruħu titruha fuq din il-kwissjoni għalhekk l-Air Malta qatt ma tista' tiġi privatizzata. Il-gvern għandu jagħmel dikjarazzjoni daqshekk kategorika. Qatt ma tkellimniha biex ngħidlek il-verità. Ma jien ma tagħtinix fastidju li jekk il-gvern jagħmel hekk jiena. Anzi, jekk hemm bżonn hekk biex wieħed iserraħ rasu u jaqtaħħa din il-kwestjoni naħseb li fuq mistoqsija jista' jagħmilha. Robert, grazzi ħafna.